Għal-Union tal-Għalliema l-MUT l-attakk li qed isir fuqha u fuq l-edukaturi ta' pajjiżna mhux aċċettabbli. Iddikjara dan il-President tal-MUT Marco Bonnici waqt laqa mal-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija, is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Clyde Puli u Justin Xkembri, kandidat li wkoll edukatur. Bonnici nnota kif l-MUT mhix titħalla teżerċita dritt tagħha li ssejjaħ azzjonijiet industrijali tant li meta sejħet strajk tal-letturi fl-Emcast spiċċat tittieħed il-qorti b'mandat ta' inibizzjoni. L-iżjed ix-xogħol urġenti li għandna huwa il-mandat li kellna fil-qrati Maltin viżavi l-azzjoni industrijali. Xi ħaġa li għalina mhix aċċettabbli għax ma tista' tagħmel l-ebda sarima ma' l-ebda trade union, inkluż il-union tagħna, fuq azzjonijiet leġittimi li tkun qed tieħu. U fl-istess waqt li fi kliem Marco Bonnici tpoġġiet il-sarima maħalqa mill-gvern, dan issa qed jippretendi li jkomplu d-diskussjonijiet qabel jingħata ġudizzju mill-qorti. Min-naħa tiegħu il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija esprima preokkupazzjoni għas-sitwazzjoni li qed jaffaċċjaw l-edukaturi f'pajjiżna. Fisser li l-MUT bħala union ewlenija f'pajjiżna għaliex tirrappreżenta l-preżent u l-futur tal-pajjiż grazzi għall-edukazzjoni. Laqa li saret ukoll ftit jiem wara li Adrian Delija stess iltaqa' mal-istudenti fl-Emcast li nnota li huma wkoll qed jappoġġjaw it-talbiet tal-edukaturi tagħhom.